F'Mejju li għadda, in-numru ta' persuni qiegħda jirreġistraw għax-xogħol naqas b'aktar minn 2400 dan meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. Dan tikkonferma statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Jirriżulta wkoll li n-numru ta' persuni qiegħda naqas bi kważi 250 meta l-5 xahar ta' din is-sena jitqabbel max-xahar ta' qabel. Skont l-NSO, sal-aħħar ta' Mejju li għadda, in-numru ta' persuni jfittxu xogħol kien kważi 2000. L-NSO innota li kien hemm tnaqqis drastiku ta' nies jirreġistraw għax-xogħol għall-inqas minn 21 ġimgħa. Matul Mejju li għadda anki naqas in-numru ta' persuni b'diżabilità ifittxu xogħol. B'din l-aħħar statistika issa jfisser li Malta ilha sena sħiħa b'mod konsekuttiv tirreġistra tnaqqis fil-qatt waqt pandemija. Il-qatt ilu jonqos minn Ġunju tas-sena l-oħra wara li kienet laqtitna l-imxija u issa jinsab fl-istess livell ta' qabel faqet il-pandemija. Fil-waqt li f'Mejju tas-sena l-oħra l-ammont ta' nies jirreġistraw kien ta' 4409, sa Mejju ta' din is-sena in-numru ta' dawk ifittxu xogħol naqas b'aktar minn nofs.